48 sija biss wara r-riżenja tiegħu mill-Partit Nazzjonalista u mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, Jeffrey Pullicino Orlando jiddikjara dwar xiex qed jistenna li jkunu l-ewwel konsultazzjonijiet miegħu bħala deputat indipendenti. Mal-ġurnal The Times, Jeffrey Pullicino Orlando qal li l-Gvern ilu żmien twil wieħed liġi dwar il-koabitazzjoni u għaldaqstant huwa bħala deputat indipendenti irid ikun jaf x'fiha din il-liġi għaliex qal li s'issa kull ma huwa magħruf huwa biss l-isem tal-abbozz ta' liġi. Aktar kmieni din is-sena Jeffrey Pullicino Orlando kien iddikjara li huwa jaqbel ma' żwieġ bejn persuni tal-istess sess u insista li l-liġi dwar il-koabitazzjoni għandha minn tal-anqas tkun tkopri partnership bejn persuni tal-istess sess. Abbozz ta' liġi ieħor li Jeffrey Pullicino Orlando qed jisħaq li wkoll irid jara d-dettalji tiegħu huwa dak dwar l-IVF. Sa issa l-Gvern ippreżenta biss fil-Parlament l-isem ta' dan l-abbozz ta' liġi, iżda ma ppreżenta ebda dettall ieħor. Id-deputat indipendenti ddikjara li ma jistax jaċċetta li jkun hawn sitwazzjoni fejn l-IVF mhuwiex disponibbli mill-isptar Mater Dei, minkelli f'dan l-isptar hemm l-apparat meħtieġ biex dan il-proċess isir. Pullicino Orlando qal li ma jistax lanqas jaċċetta sitwazzjoni fejn l-IVF issir fi kliniċi privati mingħajr ebda regolamentazzjoni ta' xejn waqt jagħmilha ċara li l-interess tiegħu huwa f'liġi li tħares l-embryon. F'kummenti lil One News fis-sigħat li għaddew, Pullicino Orlando għamilha ċara li jkun żball jekk xi ħadd jieħu l-appoġġ tiegħu for granted.